F'temp sabiħ li offrit il-ġurnata qatt ta' familji jinġabru ġewwa l-Park Nazzjonali tas-Salini għall-attività Red Touch Phone Family Fun Day. Matul il-ġurnata ġie organizzat logħba tfal u attivitajiet għall-familja kollha fejn dawk li attendew setgħu igawdu minnhom. One News kien preżenti waqt l-attività fejn tkellimna ma' ġenituri u tfal. Ġurnata sabiħa, deċidejna li niġi ħatoqgħod tilab naqra u tieħu pjaċir. Imma ħafna sabiħ. Veru attivitajiet sbieħa tfal. Sabiħa ħafna. Sabiħa għall-familja kollha u xtara u fejn tiddiverti wkoll. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai. It-tfal setgħu igawdu minn bosta attivitajiet fosthom bouncing castles, face painting, park tal-asafar u penalty shootout. Fejn il-plejer ta' Hibernians Clayton Fajilla kien qed jilqa' l-penalties mogħtija mit-tfal. Nistenna biex nixxutjalu u forsi nixxutjalu gol. Għamilt il-face painting u mort fil-bouncing castles. Nilab naqra hawnhekk, nagħmel face painting u nġib xi bużieqa. Vera tnieħu gost ħafna, għamilna l-art issa u stess u nieħu gost ħafna. Preżenti għal Red Touch Phone Family Fun Day kien hemm ukoll il-mexxej laburista Joseph Muscat, akkumpanjat mis-sinjura tiegħu Michelle. Fl-istess waqt li ltaqgħu mal-familji l-mexxej laburista ħeġġeġ aktar nies biex jużaw is-servizz ta' Red Touch Phone u b'hekk ikunu qed jgħinu lill-organizzazzjoni tal-Partit Laburista. Sábado na